Il-lejla tajba ħbib għaj Milanisti u anki dawk li mhumiex. Nilqakom għal video ieħor illum ovvjament bid-daħħa differenti minn wara il-partita ma' Chelsea. F'dan għaliex il-logħba ma' Chelsea għaddiet, però llum għaddiet ukoll il-logħba mal Juventus logħba illi nistgħu ngħidu l-Milan kien ħaqna nirbħu mill-bidu sal-aħħar. Logħba ikkontrollata tal-ewwel kwarta 20 minuta forsi mit-tim ta' Stefano Pioli Zonfaje b'meritata, rebħa meritata. U rebħa li kien ħaqna. U dan għaliex kif kont qed nispjega, tista' tgħid illi sija jew anki sija u 10 minuti il-Milan kienu mhux ħanajt dominanti imma kontrollaw il-partita. Meta tqisu dak kien Zlatan li dejjem ngħidilkom dejjem jistenna jannar biex jidħol lura. Kif jgħidu Taljani skalpita biex jilgħab imma l-salu ma jistax. Qed nara wkoll quddiem il-Dias il-Qattus lillum Skurjago sabeħ ħafna qabad il-ballun li rċivih minn għand Vlahovic, qabeż lil Bonucci u weħe. Ngħidha minn qalbi ħadd pjaċir li minn fuq Bonucci, kulħadd jaf l-istorja ta' bejn Milan u Bonucci. U mbagħad tekil ta' Milik qabeżha u ballun fix-xibka. Meta x'eżdin nexxielu jmissu wkoll. Però naf li tgħidli menti ħataqbad mit-tieni biċċa u l-ewwel biċċa ma semmiex. Fl-ewwel taqsima nibdew ftit fl-ewwel taqsima. L-ewwel taqsima il-Juventus blew aħjar. Kien hemm possibilità ta' Quadrado b'xutt li għadda ftit barra, u mbagħad kien hemm dak il-xutt ta' Milik li laqa faċilment ta' Lozano. Fit-tieni taqsima, daqt insemmi ovvjament l-okkażjonijiet tal-Juventus. Fit-tieni taqsima cross b'daqqa ta' ras tal-istess Pollak u l-goalkeeper Milanista jilqa' bla problemi, u mbagħad lejn l-aħħar dik l-azzjoni ta' Keane u Kalulu. X'qed isir dak Kalulu? Lillum lab bħala difensur mal-lemin il-pożizzjoni propja tiegħu jiġri ma kien kif kien jew kien insomma kien se jixxuttja tekil sabiħa ta' Kalulu u l-ballun jgħix li jitfa' f'korner. Sorprendenti llum Pioli ħareġ daqsxejn ta' bidliet fit-tim. Ngħidu aħna l-istess Kalulu fuq il-linja b'Gabbia difensur ċentrali u ħalla lil Dest fuq il-bank li wara l-logħba ma' Chelsea ma llumux. Gabbia illum kien tajjeb ħafna min forsi jiftakar is-sena l-oħra waqt Fiorentina Milan Vlahovic kien għadu plejer tal-vjola. Lil Gabbia kien għamel li rid bih u l-kritika u t-tajjir li qalla l-istess plejer għad niftakar anke darba minnhom it-tfajla tiegħu kitbet fuq l-istazzjonijiet tal-medja soċjali fejn dina kitbet u qalet illi Matteo Gabbia ħada bi kbira ħafna u qed jibki kuljum minħabba l-kritika li qed jirċievi. Vlahovic kien għamel li rid bih u sfortunatament kienet waħda mill-allobit li qatt kellu Gabbia fil-karriera tiegħu, però llum Matteo Gabbia wera illi jista' jkun difensur importanti għal Milan. Mhux illum biss, tax kif jannar meta forsi jekk hawn minn xi ħadd nesa meta nqalgħu l-injuries u anke l-Covid li kien laqat lil Tomori, il-Kalabria u jella kien hemm xi ħadd ieħor. Però konna nilagħbu żgur mar-Roma eżempju, niftakar x'kien anki il-birthday tiegħi personali, kien hemm Florenzi, kien hemm Gabbia, kien hemm Romagnoli, jekk min isir żball, u Teo Hernandez. Jekk min isir żball konna din nilagħbu laqqas Romagnoli kien imweġġa, kienu din jilagħbu Kalulu, propju Kalulu, minn hemmhekk beda jilgħab Kalulu u Gabbia. Fuq il-lemin kienet jilgħab Florenzi, fuq xellu kienet jilgħab Teo Hernandez. Illum fuq il-lemin kellna lil Kalulu, ċentrali kellna lil Tomori flimkien ma' Gabbia Tomori. Wara li qlajtlu fil-programm botta u risposta tal-ħamis li għadda, għax ma' Chelsea kien naħseb li kien l-arplayer fil-ground, għal min forsi jiftakar, għetlu u għal-beneficju ta' minn marax il-programm botta u risposta, deċidejt li ngħidlu tifel tal-li terrier 1
illi qed jipprova jitgħallem il-plus u l-minus kif għadda minn fuq u Aubameyang, però llum mhux il-plus u l-minus tgħallem ta' u l-multiplication u d-division bil-long remainder bil-remainder tieri niftakar ma x'kienet insomma eċetera eċetera għax għamel partita enormi u jiena li personali huwa l-aqwa player fil-ground illum Tomori. U mhux qed ngħid hekk skurja għax faċli tgħid li wejja ġomba, qed ngħid hekk skurja, le. Il-gowl huwa importantissimu. Gowl li wasal dak kien Diaz naħseb għadu jiftakar l-iskurja ma fx hekk qed tisimgħu qed jifraħ mal-gowa. Illum ma ntux tortu għamel gow bħal dak qed jifraħ. Min corner ballu li wasal għand ġiru jixxuttja x'musax tgħid. Assam, ġiru xxuttja l-ballu nħabat. Ma sider Tomori tista' tgħid li bażikament dan telliflu l-okkażjoni niżel mal-art kif ħajxuttja Pobega, jieħor irid nitkellem fuq Tomori biex xelluk jantiċipaħ bid-dawra ġifieri dan kien jagħti daru lejn il-lasta daru biex xelluk eleb lejn Szczesny. Barra dik nista' ngħid li d-difensuri Vlahovic u Milik illum iltaqgħu ma' ħajt ta' Bellin qabel ma waqa', waqqa dak il-ħajt imma qabel ma waqa' kien hemm il-ħajt li kienu Tomori u Gabja li ma ħallewhomx imissu ballhom. Logħba tajba immens minn iż-żewġ difensuri tat-tim tal-Milan, speċjalment Tomori li nerġa' ngħid jien għalija ħaqqu il-mertu tal-aqwa player fil-ground. Bid l-oħra ta' Pioli kienet propju Tommaso Pobega. Sorpriża Pobega. Sorpriża għax qatt ma ħsibna li Pobega kien se jkun jiena meta smajt li jibda Pobega mela flok Ben-Naser naħseb. Ma bsax li ħajkun trekwartista, ma Torino kien jilagħba ftit, jilagħba dik il-pożizzjoni, però qatt ma bsart li ħanara li l-Pobega jilagħba hekk mal-Milan u Pioli qisu bidel niftaħ ovvjament l-inverted commas bidel il-formazzjoni għal kważi 4-3-3. Għalkemm kif għadd Pobega kien kważi għaw Diaz għaddej taħti, Pobega kien kważi għaddej bħala trekwartista, però tista' tgħid li kien ġej, kont nurjulkom kiekum ma ddeċida li jitlaq lura Diaz, allura ma nistax ovvjament. Kieku ovvjament kont nurikom għalfej jien minu Diaz għax naħseb kemm darba smajtu allura tipo kont nurjulkom hekk. Pobega llum wara li kapaċi ikkun plejer importanti għat-tim tal-Milan. U dan għaliex mhux l-ewwel darba li qegħdin narawh dejjem jilgħab aħjar u llum spiċċa titolar f'logħba importantissima kontra Juventus fej ħaqqu wkoll mertu tajjeb għal din il-logħba. Il-bidla l-oħra kif qed diġà kien ovvjament Brahim Diaz. Brahim Diaz li lab flok Charles de Ketelaere li kellu bżonn jipoġġi ftit fuq il-banku jirrifletti dwar l-affarijiet li għadhom mhux sejrin tajjeb għalih mat-tim tal-Milan, daħal tajjeb, però għandu bżonn iżid dik il-grinta. Nieqes ftit mill-grinta dan il-plejer. Mibqija Diaz għamel logħba, mhux se li għamel logħba tajba Diaz, però għamel l-iktar ħaġa importanti il-gowl. Pass ħażin ta' Vlahovic kif kont qed ngħid qabeż il-Bonucci nexxielu jilludu wkoll, nafx hekk tgħidix dik il-kelma ħa nipprova nuża, il-sliding tackle ta' Milik u għeleb il-Szczesny. Barra minn hekk ukoll daħlu Rebic li kellu ċans jiskorja darbtej, barra minnu propju de Ketelaere qassam passat sabiħ ħafna Teo Hernandez, dan antiċipa li Szczesny ma kellux iċ-ċans li jxuttja, Rebic kien waħdu f'nofs il-kaxxa imma ddeċieda illi jixxuttja. Ballu li mar barra, ir-riżultat la baqa' hekk ma jimportax ma ġara xejn. Kieku l-affarijiet ma ġewx hekk konna ngħidu x'għamiltilna Teo, imma ma kienx il-każ. Ovvjament ma nistax ma ngħidx qed insemmu li Teo. Welcome back il-Teo Hernandez, nuqqas tiegħek ħassejni immens u r-riżultat illum deru. Bir-rispett kollu lejn Ballo Touré m'għandi xejn kontrih, però jekk Reece James nhar it-tlieta, l-erba' skużawni, jekk nhar l-erba' Reece James fuq Ballo Touré għadda kif ried, nhar it-tlieta ħajkollu Teo Hernandez quddiem u l-affarijiet ikunu differenti żgur. Naħseb illi dak kollox ma kellix iktar xi ngħid dwar din il-partita, ħlief li ma nistax ma semmix waħda ikolli ntielek lil Massimiliano Allegri. Togliete 5 titolari għal Milanet biex ngħidha bil-Malti neħħu 5 titolari lil Milan. Ġrat illum
Juventus kważi bl-aqwa skwadra possibbli, taqta' Chiesa, De Maria li kien sospiż u Pogba. Aħna dawk l-injuries kollha. U r-riżultat finali jgħidlek Milan 2 Juventus xi. Għal min għadu ma rax Allegri fil-post match għal meta saqsew fuqha di meta titlef jaqbillek toqgħod kwiet. U jiena ngħidlek anke qabel il-logħba jaqbillek toqgħod kwiet għax illum blajt iżjienek. Jiddispeċini ma stax ma ngħidix m'għandi l-ebda disrispett lejn is-supporters Juventini kollha illi segwu l-kamra sportiva, però ma nistax ma ngħidilux di għax kien ħaqqu li joħodha hekk. Dak kien l-intervent tiegħi għallum, se nħallikom issa eżatt warajja dieħel Mark Xkembri jikkummentaw ovvjament mhux se jkollu d-daħqa bħal mandien. Però dak huwa l-futbol, llum nitħaq jien għada jitħaqu, bl-aqwa mhux kontrina. Narakom. Lejla tajba, bibtiej, l-ewwel ħaġa nifraħ li l-Glejtin żammit iċ-ċomba tar-rebħa tat-tim favorit tiegħu il-Milan, l-Euro li huma iċ-Champions Deni Italjani li ġabu fix-xejn lit-tim favoriti l-Juventus. Nisqar kemm hija verament diffiċli li taffronta l-medja wara telfa u inserta dan l-inkarigu f'dan l-istaġun li tani l-editur l-affarijiet verament mhumiex sejrin tajjeb għall-Juventus u veru test għalija nnifsi li tikkummenta fuq it-tim favoriti jekk meta jkun f'diżorganizzazzjoni organizzata kif kien il-lejla ġifieri għax naħseb dawk huma l-ġiex kelmiet li għandi prattikament xi ngħid fuq din l-logħba. Rajna Juventus li ħarġu mhux ħażin tal-ewwel 20 minuta kien hemm ġiex ċansijiet xejn ta' barra minn hawn u mbagħad gradwalment il-Milan rebħu l-kontroll assolut tal-logħba, jiġifieri uraw kemm għandna xquq f'nofs il-ground, jiġifieri għamilna ħafna ħajt fis-sajf li ġie Paredes u ġie Pogba sterilu Pogba jed barra, problemi baqgħu prattikament dawk li kienu sena ilu, Locatelli dis-sena laqqas biss qed jeżisti u mhux neskludi l-fatt kif qed probabbilment f'edizzjonijiet preċedenti ta' meta kelli ċans nitkellem ma għandux bi kbira l-Juventus inneħħuh jiġifieri Rabiot llum huwa Rabiot li rajna tul l-aħħar staġuni għall-eċċezzjoni tal-aħħar logħba mal-Maccabi. Ovvjament meta għandek il-midfield dajjef il-pressjoni taqa' fuq id-difiża u mbagħad ovvjament iktar jiġu l-problemi. Ngħid li ħabna l-bambin li ħriġna tnejn b'xejn biss għax kellhom tnejn mal-lassa fl-ewwel taqsima, kellhom ix-xut ta' Benacer li għadda ftit il fuq mill-lassa u kif ġie l-gowl fl-ewwel taqsima ġie fl-ar mument li jista' jiġi l-tim li eżatt ma' suffara finali tal-mistrieħ. Minkejja li ma nieqaf qatt insemmi problemi li għandna eżempju li fl-aħħar 30 metru tal-ground isna ma nilagħbux bl-għalem ma jaslux. Vlahovic u Milik kważi iżolati quddiem ma rridx noqgħod ngħid illi għax fl-aħħar 10 minuti ċċaqlaqna naqra tal-Milan l-aħħar ftit għamlu t-tibdiliet li kellhom jagħmlu u ikkontrollaw il-logħba wkoll. Ġifieri għax li kieku l-iskor kien għadu web xejn favorihom żgur li ma kinux ħajersqu iktar lura u bekk forsi l-aħħar 10 minuti il-Juve deru ftit. Li rrid ngħid, ġifieri xorta mhu ħajbiddel xejn mill-andament tal-logħba, jiena naħseb illi l-ewwel gowl tal-Milan telaq minn fawl. Fawl li għal xi raġuni oħra referi iddeċieda li ma jsafrux li seħħ fuq Quadrado, imma apparentament, ġifieri għax ippruvajt anke nara naqra midja Taljana, juri biċċar li ġala darba kienet bdiet azzjoni oħra wara l-fawl il-ballun mar barra u kien hemm corner tal-Milan.
Il-gow tal-Milan ġifieri mbagħad kif ġew l-affarijiet kien validu ġifieri la kien offside, la kien hemm handsball, ma setax apparentament jagħmel mod ieħor. Naħseb li il-Milan kellhom penalty li ma taħx il-handsball ta' Bremer fit-tieni taqsima dik kien jonqosna li niġu 3-0 minn taħt. Biżżejjed ħin minnhom waqfu lil pajpijiet ta' nifs meta ġew wiċċ imbuċ ma' Szczesny li ftit seta' jagħmel fil-gows. U mbagħad is-super goal ta' Brahim Diaz. Dak wera kemm għandna nofs il-ground fjak. U mbagħad ma' dawn l-affarijiet kollha il-bravu coach għal Vlahovic, għallu tranquillo, konna xi 5-0 minn fuq, tranquillo. U daħħal l-iktar attakkant skars fl-opinjoni tiegħi fl-istorja tal-Juventus, Moise Kean, li nibqa' nikkritikah kemm il-bambini dumitin nefs, tajjeb biss biex ibiddel l-istili ta' xaru. U l-lum żied oħra, l-lum għala karta safra, ukoll ħalli kompli jżawhom. Anzi, ma komplix, għax kien iddabbar il-ħamra wkoll. Għax dik kien jonqos imbagħad. Jiġifieri dak in-nervużiżmu ta' lejn l-aħħar tal-logħba. Ma tantx forsi wiċċi juri l-burdata naħseb tiegħi jew ta' kull Juventin jew ta' kull min veru huwa simpatizzant tal-Juventus mhux biss fir-rebħ imma anke fit-telf ili ġifieri qed naħseb qegħdin taraw naqra kontrast bejni u bejn l-euforija taċ-ċomba ġifieri. Biss issa dil-logħba arkivjata u jmiss il-logħba mal-Maccabi away jekk il-bambin irid nhar it-tlieta. Jiena fuq prestazzjonijiet jekk nitlob il-bambin għalkemm li mhix ix-xewqa tiegħi li ma ngħaddux li kważi ninqalgħu. Għax pjuttost nibża li jekk ħaniġu ma' xi tim iktar b'saħħtu mill-Milan fiċ-Champions League. Ħadd tkun waħda mill-ikbar umiljazzjonijiet li qatt rajna l-Juventus fl-Ewropa. Kif inhu miexi dan l-istaġun? L-istaġun għalkemm huwa twil il-punti li kifet li qed jintilfu issa ħajkunu kompromessi għal kumplament tal-istaġun. Inutli mbagħad forsi ndawru ir-rota meta jidħol Chiesa jew meta jidħol Pogba ħajkun tard wisq. Anke nara ferm diffiċli li naslu sa raba' post għax il-kompetizzjoni hija qalila u dik jonqos għal-Juventus wara da djun deficit wieħed wara l-ieħor mill-2018 li law. Nuqqas ta' kwalifikazzjoni għax-Champions League jonqos. Ġifieri bħalissa l-affarijiet jidhru li huma mudlama. Biss kif qed fil-bidu id-diżorganizzazzjoni organizzata u hemm xi ħaġa mhijiex normali fit-tim. U ma tmurx biss minn lat tekniku imma anke tmur mill-lat amministrattiv. U jekk John Elka mhux ħajħu l-barra minn qrunu, l-affarijiet ħajkomplu jeħżienu. Issa jew ħanieħdu l-eżempju tal-Milan li ħadu paċenzja u ramaw biż-żgħażagħ għax jiena ngħidlek il-verità waħda mill-affarijiet li ftit affarijiet li ħadd gost il-lejla kienet meta daħħal lil Sawl. Dak il-plejer dejjem nitgerfex kun jomu kif tispellieħ. Forsi jkun hemm plejers li jagħtu tama l-ġejjin Juventin għax kif huma l-affarijiet li f'skarzezza m'iniex nara kullimkien. Kemm fl-amministrazzjoni inutli nbatlu ċuħ imdejqa, kemm il-coach li ċertu affarijiet ma nifhimhomx ġifieri, ma ngħidx biss il-problema tal-coach ġifieri. Issa nħarsu l-qoddim naraw x'ħaj jiġri nhar it-tlieta kif fraħna meta kien hemm ir-rebħ nikbu flimkien, insofru flimkien imma l-qalb tibqa' waħda Juventina. Issa nistidinkom biex wara il-mistrieħ inħalli fidejn Chris il-Kopajt, il-partitarju tal-Liverpool. Saħħiet ħbieb.
segwaċi tal-Kamra Sportiva, nilqgħu wkoll fostna l-supporters tal-Liverpool li tisegwu r-rokna tal-logħba tal-lum Arsenal versus Liverpool. Diżappuntat ħafna, imweġġa għall-klabb li tant inħobb u bħali bosta supporters tal-Liverpool biex niġbru ftit ta' affarijiet pożittivi diffiċli ħafna biex insemmuhom dawn. Kien hemm affarijiet pożittivi fil-logħba tal-lum, ma kien hemmx. It-tim għaddej minn fażi kera, konna fiha l-istaġun mhux l-għadda ta' qabel u wieħed jibda jinkwieta aktar u aktar meta jara li ċertu timijiet ħdejna ramaw. Illum labna matin l-Arsenal li ħaqqhom proset ħafna. Proset mhux għax rebħu l-logħba tal-lum mhux għax rebħu l-logħba tal-lum. Imma ħdej klabs oħra li finanzjarament kienu ħafna aħjar mill-Arsenal ma qabdux u meta raw il-klabb tagħhom ser ħażin fl-istaġuni ta' qabel Mikel Arteta qabdu keċċewh. Fdawh proġett. U dan il-proġett ta' Mikel Arteta llum qed naraw li qed joħroġ ir-riżultat tiegħu. Qegħdin l-ewwel fil-klassifika, tista' tgħid kważi ras imb'ras mal-Manchester City. Aħna konna bħalhom sa ftit żmien ilhom imma qed naraw li għandna ċertu nuqqasijiet. X'tellifna l-logħba tal-lum? L-overall performance waħda mill-raġunijiet li tlifna l-logħba tal-lum. X'tellifna aktar il-logħba tal-lum? Il-logħba tal-lum tilfet fl-ewwel minuta u fil-50 minuta qabel ma saffar ir-referi għat-tmiem tal-ewwel ħaf. Ma konniex attenti, id-diviża kienet miftuħa beraħ u kif indunajtu bosta bħali, iż-żewġ goals raġa' ġew illum min-naħa ta' Trent Alexander-Arnold. Trent Alexander-Arnold għalkemm ma' Rangers għamel logħba tajba u naħseb li kien man of the match, naħseb għandu bżonn break. Il-break qisu ħajkollu jieħdu ta' bil-fors għax illum biex taxxaqa weġġa. U rajna d-differenza, nerġa' ngħidilkom mhux qed nidħol f'ħafna analiżi llum jiena tal-logħba, ma tantx għandha analiżi x'tagħmel, ma konniex konvinċenti xejn. Ħanitkellem fuq id-deċiżjonijiet, iwa kien hemm deċiżjonijiet li ttieħdu kontrina, però xorta waħda ma konniex tajjeb. Illum x'inqala Trent rajna li Gomez kien kapaċi aktar iżomm il-Martinelli. Martinelli huwa plejer tajjeb ħafna, rajnih fil-bidu tal-logħba u ta' hard time ukoll lil Trent Alexander-Arnold u l-bqija tad-diviża li ma setgħu jagħmlu xejn biex ilaħqu magħhom biex ilaħqu miegħu. Però meta daħal Gomez u għalkemm Gomez huwa plejer li ħafna mis-supporters tal-Liverpool li maqdru kien kapaċi jżomm il-Martinelli. L-intensity li tant konna ngħidu biha l-klabb tal-Liverpool, il-pressing li tant konna ngħidu bih it-tim tal-Liverpool tlifna l-intensità kollha. Ma kienx ktieb li ħareġ Pep Linders għax minn dak li ktib law ma ħadniex ruħ. L-intensità ma kienx hemm, anzi llum rajna li dik l-intensità li kollha konna nsemmu, rajniha fit-tim tal-Arsenal. Tim enerġetiku, tim li kollu jafasna u ma tanix nifs, laqqas biss tagħna nifs nilagħbu sew. Nerġa' ngħidilkom, żbaljajna u bit-traskuraġni tagħna tlifni għall-logħba ovvjament. Però naqqasna ħafna mill-performance tagħna u mhux qed inkunu konsistenti pas-sena l-oħra. Jien ma nafx ġara, meta s-sena l-oħra konna qegħdin tajjeb ħafna u tlifna jidhirli fil-Premier League. Logħba waħda biss jew tnejn bħalissa mhux qed naħseb wara t-telfa tal-lum mhux qed naħseb, imma konna nġibu r-riżultat kull logħba. Konna nkunu hemm li tista' tgħid bla ma trid tgħid illum il-Liverpool ħajerbħu. Illum il-ġurnata kulħadd jewden kemm ħanitilfu l-logħba u jekk hux ħanġibu punt. Li kieku ġibna punt illum ma kienet tfisser għalina daqs rebħa. Imma ma kienx il-każ.
X'inhi l-weakest link tal-Liverpool bħalissa? Min huma l-weakest link tal-Liverpool bħalissa? Kulħadd qed isemmi Trent Alexander-Arnold. Iva, llum il-weakest link tal-Liverpool Trent Alexander-Arnold u ma waħħax fih biss l-overall, il-performance overall tal-Liverpool. It-tim qed jikber u m'għadux ikun effiċjenti daqs qabel. Qed naraw problemi kbar li il-problema kbira hija li dak li gawdejna dal-aħħar 5 snin, u s-suċċessi ta' dal-aħħar 5 snin, hija s-sinsla tat-tim. Il-problema l għandna fit-tim, is-sinsla tat-tim. In-nuqqassijiet jidhru li qegħdin ukoll fin-nofs tal-ground. L-FSG li huma l-owners tal-Liverpool li kulħadd imaqdar ħafna minnhom imaqdru għalkemm jien nipprova I try to back them up as much as possible. Qed iridu jinvestu u jkunu huma tal-ewwel li jinvestu fl-ewwel ta' Jannar. Hekk iridu players bħal Jude Bellingham u rridu nagħmlu ħilitna kollha biex inkunu ma' top 4 biex jiġu magħna x'in kellha mhux ħajkonna daw it-tip ta' players ta' kwalità u jwardu jonfqu. Bi players fin-nofs bħal Curtis Jones, Fabio Carvalho u Harvey Elliott ma jistax ikollna l-futur tal-klabb fis-sod. Alright, għandna l-Henderson, Thiago Fabinho. Tajbin, imma m'għadhomx illaħqu mal-intensità tal-avversarji tagħna. L-avversarji tagħna ramaw u aħna mhux qed inlaħqu magħhom. L-injuries tal-lum rajna żewġ injuries. Fil-fatt wara l-logħba rrapportaw li Luis Diaz raw ħireġ bil-krozzi u wkoll Trent Alexander-Arnold ma għamilx it-tieni ħaf. Ġifieri issa għandna problema u Klopp għandu ġieħ ta' ras ikbar bi Luis Diaz u Trent Alexander-Arnold ukoll meta nitkellmu dwar injuries. Konna qed niġu b'saħħitna, konna kważi qed niġu full team. Kellhom jinqalgħu daw iż-żewġ injuries ukoll. Rajna substitutions fit-tieni ħaf fejn daħlu Konate kif ukoll hekk min issejjer żball Firmino. Firmino reġa' għamel mulja tajba, skorja għaw ieħor u hekk min issejjer żball u naħseb li min issejjer żball għax li lilu ma rajniex jiskorja. Bobby Firmino huwa top scorer tal-Liverpool bħalissa. Hija soluzzjoni li Gomez jilgħab flok Trent Alexander-Arnold insaqsikom, hija soluzzjoni li Gomez għalissa jilgħab flok Trent Alexander-Arnold u fejn għandna ninvestu fl-ewwel ta' Jannar, fin-nofs biss. Naħseb jiena wkoll fuq naħa ta' wara fejn jidħol ir-right irridu competition tajba għal Trent Alexander-Arnold. Waqt apparti l-prestazzjoni tal-lum fejn Liverpool kienu ħażin ħafna, nixtieq ngħid li supporters tal-Arsenal proset ħafna. Kienet deċiżjoni għaqlija ħafna li l-klabb ma kexxiex il-Mikel Arteta għalkemm għandi sħabi li jżommu mal-Arsenal. U kont nixbana nismagħhom jgħidu Arteta out, il-proġett qed jirnexxi u għalkemm nemmen li xorta waħda mhix ħajħdu l-lig dis-sena li hija diffiċli ħafna, għalkemm kollox jista' jkun possibbli, kollox jista' jkun possibbli. Il-proġett ta' Mikel Arteta qed inħarsu lejn 4 snin fejn l-Arsenal se jkollhom 4 snin ta' suċċessi. Id-deċiżjoni tal-logħba tal-lum. Alright, il-Liverpool tilfu l-logħba x'labu ħażin, il-Liverpool tilfu l-logħba x'qalgħu gol fl-ewwel 57 sekonda kif ukoll 50 sekondi qabel it-tmiem tal-ewwel ħaf. Però kif tafu li Liverpool għalija personali kellhom jingħataw penalty, il-penalty ma ngħatax, u mbagħad laqqas biss ġie kkalkulat nista' tgħid fuq il-VAR. Jiġifieri tal-VAR għax il-VAR iħobbu lil-Liverpool u dawn l-affarijiet nistgħu ninsewha, dan l-istaġun żgur mhux il-każ. U fil-penalti tagħhom tajulhom bla problemi ta' xejn meta żewġ players kienu daħlu it-tnejn għall-ballun. Imma nerġa' ngħid proset l-Arsenal id-deċiżjonijiet ma kienx il-każ tar-rebħa l-Arsenal kienet l-overall performance tagħhom fejn kien hemm pressing il-ħin kollu għalkemm aħna wasalna biex niskorjaw ukoll bl-iżbalji tat-diviża tagħhom. Għandhom players li l-Arsenal saħħu pożizzjonijiet fejn kienu weak u fil-fatt għandhom l-additional signings dis-sena fejn Saliba kif ukoll Tomiyasu fuq wara rajna differenza kbira fid-diviża tal-Arsenal kif ukoll anke Ben White illum ma kellux logħba daqshekk ħażina.
Irranġaw ukoll ħafna quddiem, Martinelli tista' tgħid illum kien il-plejer tal-logħba bejn kellu goal u assist, kif ukoll Gabriel Jesus qed jagħti very hard time lil kull avversarju li qed jintaqgħu miegħu. Kien ħaqna nerbħu llum? Le. Vera kieku ħadna rebħa kienet tkun bonus għalina, però llum overall nerġa' ngħid il-Liverpool saru fejn qabel kont tieħu pjaċir tarahom jilagħbu u kienu jżommu fuq is-siġġuq u fuq is-sofan jew tkun ġo xi bar. Fuq ponot subajk u tajli kollu sew. Iża jansku. Tal-aħħar biex ma ngħidilkomx inkun fuq is-sofan kważi jkunu ħajraqduni. Il-pussess qed jitilfuh tal-ballun. Il-ballun qed jitilfuh u m'għadhomx ikunu konsistenti bil-ballun f'saqajhom. Illum kien iċ-ċans li aħna ndawru xortina fil-Premier League. Ġej Testibes, orajt għandna l-logħba ma' Rangers, importanti li nerbħuha biex inkomplu nsaħħu l-pożizzjoni tagħna fiċ-Champions League, però ġej Testibes il-ġimgħa d-dieħla ma' Manchester City. Riżultat, nagħmel prediction, ħammur sa draw massimu favorina. Ħajjibqa' jkun hemm dak ir-rekord u nsaqsihom lis-supporters tal-Liverpool ħajbqa' jkun hemm dak ir-rekord fejn Virgil van Dijk ħajkun għadu ma telibx logħba fil-Premier League. Ħankunu għandna lucky biżżejjed li nżommuh dak ir-rekord kontra tim b'saħħtu bħal Manchester City ma nafx. Għandi d-dubji tiegħi, però ħammur għall-prediction li ħankunu forsi l-iktar li nġibu riżultat ta' draw li għalina jkun tajjeb ħafna, imma għandi d-dubji tiegħi. Xi jmiss għal-Liverpool kif diġà semmejt aktar qabel, FSG need to invest at the very earliest on the first day of January. L-FSG rridu jinvestu biex forsi t-tieni parti tal-istaġun inkunu qegħdin hemm u navviċinaw iċ-challenge ma' top 4 biex inkunu nistgħu nikkwalifikaw għax-Champions League. Jekk ma tikkwalifikax għax-Champions League u ma jkollokx owners jonfqu l-flus, players mhux ħajġu miegħek. Ngħid ukoll illum dwar il-logħba tal-lum li Salah naqqas ħafna l-performance tiegħu u biex nażżarda ngħid ukoll li kienet l-agħar logħba ta' Salah u jew waħda mill-agħar logħbiet ta' Salah kemm ilu mal-Liverpool. Tista' tgħid Tomiyasu laqqas biss ħallih jiċċaqlaq. U lil min tilagħbu kieku fil-logħba li jmiss kontra s-City issa li hemm Luis Diaz imweġġa' fuq quddiem. Hekk ħanilagħbu bil-formazzjoni tal-lum fejn labna 4-2-3-1. Idealment jilgħab Darwin Núñez fuq quddiem, Bobby Firmino warajh, Jota ma' linja ta' xelluk u Salah forsi jsib il-forma jew forsi jagħmel logħba tajba on the right wing of the team. Jiddispjaċini li qegħdin f'dan l-istadju bħalissa l-Liverpool, però kif qed taraw warajja u l-gear taċ-Champions League ta' 2005, dakinhar konna kapaċi ndawru l-logħba wara 3 minn taħt, allura we keep believing li it-tim jista' jirnexxielu u jdawwar il-performances tiegħu għall-aħjar. Irnexxielna 45 minutes u jiena supporter li nżomma Liverpool nibqa' nemmen sal-aħħar li Liverpool jistgħu joħorġu minn din il-fażi ħażina. Ħafna jgħidu Mane mhux il-każ, kif kien hemm Mane xorta għaddejjin minn din il-ħaġa. It-tim għajja, it-tim qed jikber u hemm bżonn investiment kbir. Ġejjin għal-wafqa għażira u nixtieq nilqa' fostna lil Jude Kawki li ħajkun qed jagħti l-kelmtejn u l-analiżi tiegħu fil-logħb tal-Manchester United. Jude, nispera li xi darba jkollna ċans fuq botta u risposta nintaqgħu ħanaqblu naqgħa ma' xulxin. Welcome to the Kamra Sportiva u nixtieqlek mhux taġhom mill-aqwa, imma nixtieqlek ġerni sabiħa mal-Kamra Sportiva. L-supporters tal-Liverpool. At the end of the storm there's a golden sky. Pawża qasira, Jude Kawki bil-kelma tiegħu għall-parti tissimha Everton versus Manchester United. See you never walk alone.
Hello, insellem li l-kull min qiegħed isegwi dan il-video bħalma ġejt introduċut. Jien jisimni Ġud Kawki u se nkun qiegħed nagħti r-reazzjonijiet tiegħi wara l-logħbiet tal-FA Cup u tal-League fejn għandhom x'jaqsmu l-Manchester United. Qabel nibda nixtieq nirringrazzja ta' din l-opportunità lill-editur tal-programm Il-Kamra Sportiva Antonello Abela tal-li offri li nagħti l-kontribut tiegħi fil-programm tiegħu wkoll. Apparti minn hekk ukoll nixtieq li nirringrazzja lil kull min għamilli b'xi mod kuraġġ sabiex nidħol għal din l-isfida. Però mmorru mill-ewwel għall punt logħba Everton kontra Manchester United fejn Manchester United erbaħna lil Everton 2-1. Nistgħu ngħidu li rajna progress enormi minn l-aħħar logħba li rajna fl-Europa League ukoll li rajna kontra l-Manchester City. Ovvjament l-opponents mhumiex tal-istess livell tal-Manchester City u jista' jkun li forsi l-logħba tal-Manchester City waslet kmieni wisq għal progress li qegħdin nagħmlu fejn jidħlu l-United, però rridu nkunu realistiċi wkoll. Ġifieri din hija l-5 rebħa fil-league mill-aħħar 6 u wieħed ma jistax jinjora il-progress li qed isir ukoll taħt il-coach ġdid tagħna ta' Erik ten Hag. Imma mmorru wkoll dritt tal-punt, naħseb il-performance tal-lum kienet professjonali ħafna fejn jidħol il-United, ġifieri naħseb li qatt mhu faċli li tmur ġo Goodison Park u tikkontrolla l-logħba il-mod li irnexxielu jikkontrollaw il-United. U naħseb ma konna taħt l-ebda pressjoni tal-aħħar 5 minuti jew l-aħħar 10 minuti fejn hemmhekk deru l-Everton li setgħu jiskurjaw. Ovvjament ma kienx l-aħjar bidu tal-logħba għal United, lajna gow kmieni ħafna, però kien hemm reazzjoni tajba ħafna u permezz ta' hekk irnexxielna wkoll nieħdu r-rebħa li kien jistħoq ilna. Rajna wkoll il-bidu llum ta' formazzjoni ta' 4-2-3-1 fejn rajna lil Casemiro wkoll li lab mill-bidu u bħala partitari tal-Manchester United konna qegħdin nistennew ħafna l-Casemiro biex naraw x'tip ta' performance kien se jagħti fejn il-United. Rajna qisu naħseb kien bilanċjat bħala plejer. Rajna żball li wassal l-ewwel gowl tal-Everton, però wkoll irmedja wkoll u l-esperjenza tiegħu tidher ukoll, jiġifieri għaliex kien ta' kontribut fl-assist tal-gowl seta' skurja wkoll għax kellu ċans tajjeb ukoll fl-ewwel ħaf fejn seta' skurja gowl importanti wkoll, però Casemiro rajna it-tajjeb u l-ħażin ukoll fiha, però nemmnu bħala partitarji li iktar ma se jgħaddi żmien Casemiro se jkun qiegħed jitjieb u jagħti performances tajbin lil Manchester United. Bħala riżultat ovvjament kuntenti bih ħafna, ġifieri huwa riżultat li nistgħu nkomplu nibnu fuqu, ġifieri l-logħba li jmiss issa apparti fl-Europa League huwa kontra Newcastle ukoll, ġifieri dik hija qed tagħtina pedina għaliex dan ir-riżultat irnexxielna nitilgħu il-5 post u wara l-bidu li kellhom il-United, ġifieri wara tlifna l-ewwel logħba kontra l-Brighton, kif ukoll tlifna t-tieni logħba kontra il-Brentford fejn kienu umiljazzjonijiet tista' tgħid li bħalissa qegħdin fil-5 post. Naħseb illi ma tantx wieħed jista' jikkomplejna ħafna. Ejja nkunu realistiċi wkoll rigward it-tragwardi, nixtiequ li kemm jista' jkun iva nikkompetu u forsi anke nerbħu trofew, però naħseb l-objective primarju tal-Manchester United għandu jkun illi nispiċċaw mal-ewwel erba'. Ġifieri minn issa l-qudiem hopefully inħarsu l-qudiem. Xi pluses li kellna fil-logħba ovvjament kienet illi ndawwarni għall-logħba, naħseb urejna karattru wkoll, kien hemm plejers ukoll kif bħalma diġà semmejt illi għamlu l-iżbalji bħal Casemiro, però mbagħad irmedjaw u kienu ta' kontribut lit-tim ukoll. Rajna wkoll pluses li Ronaldo illi rnexxielu wkoll jiskurja s-700 gowl tiegħu fil-karriera fejn il-gowl tiegħu kien deċiżiv biex Manchester United ħadu r-rebħa u aħna nieħdu pjaċir li Ronaldo leġġenda tal-klabb ukoll
irnexxielu jiskorja is-700 gowl. U ovvjament tiftraħ għax ħafna mill-gows ukoll waslu bil-flok ta' Manchester United. Xi minus ukoll kienet l-inġeri ta' Anthony Martial li nittamaw li ma tkunx inġeri serja. U inkwetanti wkoll huwa li qegħdin naqalgħu ħafna goals mill-bidu, ġifieri rajnihom anke fi żmien Solskjaer kemm konna il-drabi l-United jaqlaw l-ewwel gow huma u dan huwa rridu noqogħdu attenti ħafna li ma tiġix drawwa għaliex meta tilab speċjalment kontra timijiet bħal Manchester City, bħalma huma l-Arsenal, bħalma huma Chelsea, timijiet li huma ta' livell ogħla jista' jkun li tkun iktar diffiċli mbagħad ovvjament illi inti ddawwar ir-riżultati. Ġifieri kemm jista' jkun irridu nibdew il-logħba mill-bidu u mhux nagħtu ċans l-opponents tagħna sabiex ikunu jistgħu jieħdu l-konfidenza u jikkontrollaw il-logħba li tagħmel aktar diffiċli għal-United biex inkunu nistgħu ndawru il-logħba. Thankful illum irnexxielna nagħmlu dan. Ovvjament kien hemm momenti wkoll nixtieq nitkellem ukoll rigward il-gowl ta' Rashford li ġie mħassar. Fl-opinjoni tiegħi meta tqis il-gowl tal-West Ham tal-lum naħseb hemm inkonsistenzi kbar tal-mod kif isiru d-deċiżjonijiet u aħna nixtiequ li jkun hemm iktar konsistenza, ġifieri dan huwa ovvjament il-futbol xi kultant daqqa tiġi favorik u daqqa kontrik, però biex inkunu konsistenti ovvjament hija importanti li bit-teknoloġija llum illi għandna nippretendu iktar konsistenza għaliex il-gowl tal-West Ham illum ingħata, però l-gowl ta' Rashford ma ngħatax u għabtu l-amministrazzjoni tal-FA illi ovvjament tispjega għalfejn dan qiegħed jiġri. Biex nagħlaq il-kummenti tiegħi wkoll nixtieq nagħlaq billi ngħid illi dan il-programm daqser ikun ukoll fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq il-YouTube u l-programm li jmiss ser tkun għada fid-9 fejn Mark ser ikellimna fuq il-logħba Maccabi Haifa kontra il-Juventus fejn il-Juventus għandhom logħba importanti ħafna fiċ-Champions League. Ġifieri wieħed naħseb se jkun programm interessanti għal dilettanti tal-logħba kollha u kif ukoll għall-partitarji speċjalment ta' Juventus illi minn hawnhekk insellmilhom għaliex aħna għalkemm inżommu ma' timijiet differenti għandna rispett kbir ukoll lejn xulxin u nawgurawlhom ukoll il-Juventini wkoll għall-logħba tagħhom ukoll. Ħankun qed nagħlaq bażikament once again billi jiena kont ottimist ħafna għal dan l-istaġun għalkemm ma bdejniex daqshekk tajjeb nemmen li nistgħu nippuxxjaw għal top 4. Għandna coach fl-opinjoni tiegħi li huwa bravu ħafna u minn hawnhekk nittamaw ovvjament għal riżultati iktar sbieħ u nibdew naqra konsistenza għaliex il-konsistenza kienet xi ħaġa nieqsa fejn il-United u ovvjament hija xi ħaġa importanti ħafna li kull tim irid ikollu sabiex ikun jista' jkollu staġun sod. Nirringrazzja lil kulħadd talli segwa dan il-video u narġgħu niltaqgħu għall-logħba ta' wara ta' Newcastle fejn ħankun qiegħed narġa' nagħti r-reazzjoni tiegħi għal dik il-logħba fejn hopefully tkun rabħa oħra għal Manchester United. Grazzi lil kulħadd talli segwejtuna u glory Man United.